L-għada tal-budget u wara li l-imsieħba soċjali u l-editorjali tal-gazzetti kollha ħarġu jfaħru l-budget tas-sena d-dieħla ippreżentat mill-Gvern. Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech baqa' jsostni li dan huwa budget tal-ħela. L-imsieħba soċjali u l-editorjali llum faħruh il-budget minn għandu raġun. Int qed tgħid li budget li jaħli jew l-imsieħba soċjali? Budget li tkattar id-dejn tal-pajjiż. Barra l-Parlament l-għada tad-diskors tal-budget staqsejna wkoll id-deputati nazzjonalisti ma' min jaqblu jekkux ma' Bernard Grech jew ma' l-imsieħba soċjali. Naħseb s'issa kellek ċans tara ftit reazzjonijiet tal-imsieħba u l-editorjali dal-għodu dwar il-budget. Ma' min taqbel int ma' Bernard Grech jew ma' l-editorjali u l-imsieħba soċjali? Naħseb ir-risposta tal-partit ħarġet ċara, mhux hekk? Ma' min taqbel ma' Bernard Grech li qed jgħid li kien dan budget li jaħli jew ma' l-imsieħba soċjali? Ma' Bernard Grech. Naħseb illi fl-aħħar mill-aħħar il-verità hija li dan huwa budget għallum. Ma' min taqbel dwar il-budget tal-bieraħ ma' l-imsieħba jew ma' Dr. Bernard Grech? Min-naħa l-oħra d-deputati Beppe Fenekadami u Karl Guder qalulna li Bernard Grech u l-imsieħba soċjali qalu l-istess ħaġa anke jekk l-istess imsieħba soċjali qalu li hu budget soċjalment kuraġġuż li jinċentiva x-xogħol huwa ambjentalment b'saħħtu. Naħseb li l-imsieħba soċjali u Bernard Grech qegħdin jgħidu l-istess affarijiet dwar il-budget li kellna l-ġira. L-istess affarijiet taħseb? Illi huwa budget illi jaħseb għallum biss u ma jaħsibx għal-għada. Naħseb li hemm ħafna similaritajiet bejn il-imsieħba soċjali u dak li għal Bernard Grech. Taħseb ma kontrastawx? Naħseb li hemm similaritajiet ukoll, hemm kontrasti, hemm similaritajiet kbar ma wkoll. Skont Mario Gallia, Bernard Grech ma kienx negattiv. Ma taħsibx li forsi Dr. Bernard Grech kien wisq negattiv anke meta tkellem fuq il-budget? Le, ma kienx ma qalx hekk, naħseb fimtu ħażin, forsi jkollok ċans tarġa' taqra x'qal Bernard. Preżenti u rapportajtu anke jiena, ġifieri hekk kien negattiv ħafna laqas imma rikonoxxix il-fatt li anke soċjalment kemm. Ma naħsibx li kien hekk. M'għaddix wisq ħin biex waslet konferma oħra tan-negattività ta' Grech dwar il-budget. Illum rġajt għedtilna li dan kien budget tal-ħela, mela skontok x'hemm żejjed, forsi żieda fil-pensjonijiet, forsi hemm xi miżuri oħra skontok huma żejda. Prim Ministru li jaf biss jissellef. Mhux hekk staqsejtek, Dr. Grech. Prim Ministru li jaf biss jissellef il-flus u jdejjen il-pajjiż. Mhux hekk staqsejtek, ġifieri il-ħela huma l-miżuri.